Sinjuri, inselmilkom mill-ġdid u nilqakom għal programm Ribna li qed jixxandar ta' kuljum fis-7:15 ta' filgħaxija fejn jien flimkien ma' Nolin Camilleri nkunu qegħdin ngħaddulkom aġġornamenti dwar ġrajiet kurrenti, naturalment ukoll b'doża politika. Illum ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija, illi nitkellmu ħafna dwar is-saltna ta' dritt u nitkellmu wkoll kif m'għandekx tuża l-pożizzjoni tiegħek, partikolarment il-pożizzjoni parlamentari biex taġevola lilek innifsek jew inkella xi kumpanija privata illi inti tirrappreżenta. Infatti dwar dan ser jgħidilna ħafna iktar fid-dettall Nolin fil-feature li jmiss u ser jgħidilna kif mhux l-ewwel darba illi Adrian Delija uża l-istess kariga tiegħu sabiex jaġevola lilu nnifsu, uża s-siġġu parlamentari bażikament biex ikun jista' jikseb informazzjoni li taqbel lilu dwar kumpanija privata. Però ħanħalli f'idejn Nolin għaliex jista' jgħidilna dwar dan ħafna iżjed fid-dettall fil-feature li jmiss ftit minuti kollox, però permezz tiegħu tkunu tistgħu taslu għal ġudizzju tagħkom fl-aħħar mill-aħħar dwar din l-istess pożizzjoni illi ħa l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Insegwu flimkien. Ma taħsibx li jista' jkun hemm konflitt ta' interess meta wieħed juża l-pożizzjoni parlamentari tiegħu biex jikseb informazzjoni għal skupijiet kummerċjali privati jew inkella għal klient privat tiegħu. L-eks kap nazzjonalista, id-deputat Adrian Delija, riċentament fil-Parlament staqsa fuq kumpanija partikolari privata. Delija hu l-avukat ta' din l-istess kumpanija li qed toġġezzjona dwar kuntratt mill-Enemolta. Il-deputat nazzjonalista fil-fatt staqsa kemm inħattu containers fl-Enemolta ta' tenders li nxtraw fost l-oħrajn matul is-sena 2024. Din il-mistoqsija saret waqt li kien hemm appell quddiem il-bord għal reviżjoni ta' kuntratti pubbliċi, il-PCRB. X'inhu dan il-bord? Dan il-bord jiddeċiedi dwar tenders tal-gvern u l-partijiet ikunu fuq naħa rappreżentati mill-gvern u fuq naħa l-oħra il-kumpaniji privati li jkunu tefgħu tender u li jkunu qed joġġezzjonaw jew ma qablux ma' xi ħaġa. Proċess ġust. Eventwalment il-bord xogħlu hu li jiddeċiedi min għandu raġun. Ftakar li meta qed nitkellmu fuq tenders qed nitkellmu dwar ammonti konsiderevoli ta' flus involuti. Issa lura s-suġġett. Il-mistoqsija li saret dwar tenders ta' xogħlijiet tal-istess natura bejn l-Enemolta u l-istess kumpanija privata li Adrian Delija u l-avukat tagħha u li l-każ mistenni jinstema' ix-xahar id-dieħel. Imma dan ngħid jien mhux iżid il-possibilità li jippreġudika l-proċeduri. Fil-Parlament Delija mhux l-ewwel darba li jagħmel dan. Bħal donnu għandu ħabta jilbeż żewġ tikpiepel u juża l-pożizzjoni parlamentari tiegħu b'konflitt ta' interess f'diversi każi. Niftakar meta kien attakka x-xiri tal-impjant Waste to Energy mill-Wayserv għal 600 miljun euro. Dan fl-istess waqt li kien ir-rappreżentant tal-konsorzju li tefa' offerta li tiswa lil pajjiż 200 miljun euro iżjed. Bilħaq, minn barra hekk u kien anke l-avukat ta' Skanska tiftakar. Skanska gawdiet minn waiver, jiġifieri inħelset mill-obbligi tagħha li tirrimedja fuq il-konkos difettus tal-Isptar Mater Dei u m'għamlitlux tajjeb għax-xogħol ħażin li wettqet fl-istrutturi. Dan fi żmien gvern nazzjonalista meta kien qed jinbena l-Isptar Mater Dei. Tant kien hemm difetti li f'ħafna x-xogħol kellu jerġa' jsir mill-ġdid għas spejjeż tiegħek u tiegħi. Il-poplu Malti spiċċa weħel aktar spejjeż biex saru xogħlijiet infrastrutturali sodi fl-Isptar Mater Dei għax ovvja hu jekk l-istruttura ma kienx soda kien hemm bżonn ta' rimedju. Grazzi Nolin u bħalma nagħmlu dejjem inħallu f'idejkom it-telespettaturi ta' Ribna sabiex taslu l-ġudizzju tagħkom. Taraw jekk dak li għamel l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija kienx nuqqas estetika jew inkella pruvax jaġevola wkoll l-istess kumpanija privata illi jirrappreżenta. Intant aħna nkunu magħkom ta' kuljum it-tnejn sa' ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija kif nagħmlu ta' kuljum nkunu qegħdin ngħaddulkom dawn l-aġġornamenti kontinwi ftit minuti kollox ngħaddulkom il-fatti l-informazzjoni f'idejkom biex taslu l-ġudizzju tagħkom. Ribna ikun magħkom mill-ġdid mit-tnejn sa' ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Għalissa inselmilkom.